Inkontru, l-almanaħ kulturali jintroduċi l-avvenimenti prinċipali li ġejjin. Ġewwa l-Valletta Waterfront, Domigalja Trio ser jagħtu ġieħ lill-kompożitur ikoniku tal-jazz Rodgers f'kunċert mill-Valletta Waterfront Jazz Series. Lesti ruħek għal-lejla intimentikabli ta' mużika u sfin waqt l-ewwel edizzjoni ta' Żurrieq Summer Fest b'Ris Edar Bjorn nhar it-29 ta' Wissu. F'Awwissu u Settembru Panett minn Ħaddinki, is-Siġġiewi u r-Rabat ser ikunu qed itellgħu programm tal-Kunċertini tal-Għabex f'din il-Kappella tal-Maddalena fuq l-irdum ta' Ħaddinki. Il-kantanti Petra Sammitri, Tiana Topparti, Christian Harding u Victoria Gauci ser jingħaqdu mal-Malta Concert Orchestra għal 80s Night nhar it-12 ta' Settembru fi Pjazza Teatru Real.